Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton, Ragusa Express, Muscat Motors, For the love of food, Golden Drop. Solpadeine, Transform your space with B&M. Each point, life flows on. Perspicat. Knockabout Sicilja tal-lum id-dedikata t-tomiet, tradizzjonijiet u tentazzjonijiet. Ħanidħlu fi kċejjen ta' kunventi, ħaniskopru riċetti ta' ħlowiet li ilhom sigrita mijiet ta' snin. Ħaniskopru wkoll ikel ta' triq, dak li huwa l-iktar rinomat għalija għalih. Ħaniltaqgħu wkoll mal-maestri li jippreparaw dan l-ikel hekk delizzjuż. Nassigurakom jien li wara Knockabout Sicilja tal-lum mhux biss ħadkunu qegħdin tippreparaw l-ikliet li ġejjin, però wkoll ħataħsbu wkoll fil-penitenzi sabiex taħirquhom. Knockabout Sicilja jibda issa. Wara li gawdejt tluħ ix-xemx f'Marina di Ragusa, naqbad it-triq tiegħi lejn Agrigento. Qiegħed fi triq lejn post fejn kunventi antiki jaħbu riċetti ħelwin sigriti, fejn l-ikel ta' triq jolqtok bħal daqqatajn u fejn il-familji għadhom isajru bħal malmuhom in-nanniet. Mill-kuskus tal-lews sal-ħlowiet li jarrakkuntaw stejjer u ikel li nissel storja. Se nidħlu bil-furketta fil-qalba ta' sqallija awtentika fejn kull platt għandu l-eruq tiegħu u kull gidma tirrakkonta storja. Qiegħed fil-qalba ta' ċentru storiku ta' Agrigento u dan ta' warajja huwa Monastero di Santo Spirito jew inkella kif inhu magħruf mal-komunità lokali Battaranni. Hawnhekk huwa kapolavur arkitettoniku tas-seklu 13, però l-iktar ħaġa meraviljuża ta' dan il-post mhuwiex biss l-aspett viżiv, però li wara dawk il-ħitan hemm kċina li tipprepara ħafna tomiet speċjali, immexxija mis-sorijiet u llum ħanidħlu wara dak il-bieb sabiex flimkien niskopru li hija l-iktar riċetta sakra li jira tintiret minn ġenerazzjonijiet differenti. Il-Monastero di Santo Spirito mbena madwar l-1299 minn mara nobbli bl-isem ta' Markizja Profolio u sal-lum fil-kwitt tal-klawsura iżom sekli ta' tradizzjoni. Miswali majestużi u eleganti sal-arkati grandjużi. Dan il-kapolavur arkitettoniku jitkellem b'vuċi sikta minn żmien ieħor. L-arkitettura ta' dan il-monasteru għandha l-istorja u l-prestiġju tagħha, però il-veru kapolavuri ta' dan il-post huma li kelli jiġi preparat wara dawn il-ħitan. Kuskus u ħelu, magħmulin mill-pistaċċi u l-lows, kollha preparati mis-sorijiet Battarani. Il-ħelu l-aktar famuż tagħhom huwa l-kuskus ħelu tal-lows u l-pistaċċi. Delikatezza b'toma sorprendenti, magħmula minn kuskus, lows u pistaċċi u ħafna mħabba. Riċetta sagrusa li għaddiet minn soru għall-oħra għal sekli sħaħ u llum għadha titħejja bl-istess mod kif kienet fil-bidu. Swor Kristina bil-kalma kollha spjegat li jekk ħanażel li nieħu dal-kuskus miegħi id-dar jittin il-parir li ma nħallihx iktar minn 5 ijiem fil-friġġ. Murejdilha li dan il-kuskus qudiemi laqqas biss ħajamel 5 minuti. U hemm ħafna aktar. Il-Knisja tal-Monasteru tipproduċi wkoll aġina fil-forma ta' arzella, magħmula mill-pastarjali tal-lews u mimlijin pistaċċi. Pasti tal-lews artab bi 3 tomiet, kuskus, pistaċċi u zukkata. Ġam Siċiljan tal-qara ħamra ħelwa. Macaroons, pasta tal-lews b'toma tal-lews mor, pastini tal-pistaċċi, galletti tal-lews arricchiti bil-pistaċċo. Biskuttini tal-lews mixwi u ġews, krokkanti u mimlija toma. Bukellati
rollijiet tal-pasti, mimlijin bit-tin, larinċ jew tamal, u biskuttini tal-lews, sempliċi, eleganti u sodisfaċenti. Il-favoriti tiegħi il-pastini tal-lews. Ovvjament ma tonqosx il-lewża fin-nofs għad-dekorazzjoni u għall-palat. Dawn il-ħlewiet isiru bil-kura, fiskiet, fit-talb u kull gidma tirrakkonta storja antika aktar minn kull ktieb tar-riċetti. Xi wħud jiġu mżejna bil-frott imqaddet jew ċikkulata, imma żbuħija vera tinsab fis-sempliċità ta' tradizzjonijiet Siċiljana. Nazzar dan għajt li għadu kemm kelli esperjenza spiritwali b'toma ħelwa u għadna laqqas biss doqna l-ikla ta' nofsinhar illum ejjew miegħi ħalli niskopru flimkien u nesploraw it-toroq ta' Agrigento. F'din it-triq mimlija ħajja Agrigento turik il-qawwa tal-ikel ta' triq tagħha. Mill-aranċini sal-panelle, sfinċone sa' kudduruni, parata ta' tomiet Siċiljani. Tqarmeċ minn barra u morbida għall-aħħar minn ġewwa. Splużjoni ta' tomiet. Issa lilkom tad-dar irridkom timmaġinaw. Ħarsu leha. Għalqu għajnejkom, anzi le, aħjar isommuhom miftuħin, ħalli timmaġinaw aħjar. Ħadtu gidma minn din l-aranċina. Qegħdin ittomuh ir-ragu u xi tgħiduli għal dak il-ġobon? L-aranċini l-aktar snack każiż ta' Sqallija. Huma blalen tar-ross bitqiq moqli, mimlijin b'mili li jaqsamlek qalbek. L-isem ġej mill-aranċa, il-kelma Taljana għall-arinċ, minħabba l-forma u l-kulur tagħhom. Dan l-snack imur lura għas-seklu 10 taħt il-ħakma Arbija, meta r-ross u s-safran daħlu fi Sqallija. Ma' żmien l-aranċini żviluppaw minn bankett reali tar-reġina. Issibhom kullimkien fi Sqallija, imma l-aktar famużi fi Sqallija tal-Vant mimlijin ragu, mozzarella u piżelli, u f'dik tal-punent spiss bil-laħam, bexamel jew spinaċi. L-aranċini huma prova li Sqallija taf kif tiżviluppa toma farti. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. F'Agrigento, fost tempji antiku toroq mimlijin storja, hemm toma li titkellem bil-mod imma tibqa' f'moħħok. Il-marzipan Siċiljana. Mamul mill-lows, zokkor u ħafna paċenzja, dan il-ħelu tradizzjonali mhuwiex biss ikel, imma arti. Forma, kulur u toma li jingħaqdu f'biċċa waħda li tirrakkonta sekli ta' influwenzi Arab u tradizzjonijiet lokali. Tgħid li se tieklu, imma fil-verità taħrek ftit qalbek u jiddispjaċik biex tiekol din l-arti. Meta tara dan il-frott sabiħ ileq faċilment taħseb li huwa veru, però mhuwiex. Dan huwa xogħol il-pastiċċiera artisti bravi Siċiljani. Frutta marturana, pratikament magħmula mill-lews. Il-forma u l-kuluri ma jirriflettux it-toma. L-istorja tagħhom toħodna lura għas-seklu 12, meta fil-monasteru kienu jinħadmu sabiex iżejnu l-altari. L-isbaħ ħaġa tal-frutta marturana magħmulin biex jittieklu. Anke sempliċement ħobża fi Sqallija taf tkun avventura ta' tomiet, tidħol f'ħanut żgħir, sempliċi u f'daqqa waħda ssib ruħek f'post bħal dan. Ġenna, mimli tomiet differenti, ħobb friski qarmeċ, ġobon lokali, priżet u ingredjenti maġiċi bħal pistaċċi, ta' dam imqaddet jew inkella brunġiel moqli. Tajjeb li ngħidu li ma tkunx sempliċement kisra ħobs, però storja ta' mħabba bejn il-palat u tradizzjonijiet. Grazzi. Xi ġmil ta' post. Hawnhekk għandu titlu ta' razzett, però fl-opinjoni tiegħi u l-impressjoni tiegħi huwa bini ta' nobli, awtentiku Siċiljan, natura kullimkien, kwiet u tranquillità. Ovvjament, il-fatt li għandi ċans li nesplora din iż-żona hija xi ħaġa unika, u għalhekk mhux naħalli iktar ħin u noħodkom miegħi.
Mill-kċejjen tal-kunventi antiki mimlijin ħajja u leġġenti tal-passat, Agrigento jiftaħlek l-aptit u jimlilek l-istonku. Imma għadna ma spiċċajniex. Il-barra mill-belt, l-art titkellem permezz tal-ingredjenti tagħha. Hawnhekk f'Agriturizmo immexxi minn familja se nitgħallem kif issajjar b'mod Siċiljan. B'qalbek, bidejk u ma jistax jonqos iż-żejt taż-żebbuġa. Food lovers, għandi bżonn l-attenzjoni tagħkom. Qiegħed hawnhekk ħdejn Chiara u ħanippreparaw torta bil-ħaxix. Gli ingredienti sono zucchine, patate e cipolle tagliate a fette, formaggio, in genere piccoli pezzi di formaggio che restano nel frigorifero tagliati a dadini, salsa di pomodoro, parmigiano, origano, olio, sale e pepe. Chiara spjegat li qiegħda tipprepara kollox fuq saffi differenti, ġifieri pratikament dak li tagħmel l-ingredjenti li tpoġġi wara xulxin u mbagħad terġa' tirrepetihom sabiex teqpa' timla il-bowl li jkollok quddiemek u tiġi ffurmata t-torta. It-torta li qed tipprepara għandna Chiara huwa wieħed minn dawk il-platti fejn is-sempliċità tagħmel id-differenza u fil-fatt hekk għadha kemm spjegatli li l-aħjar huwa li tuża ftit ingredjenti ma tażaġġarax bl-ingredjenti differenti li jkollok u ħafna drabi huma ingredjenti li forsi tista' ikun qed tfadallek meta tkun wasalt lejn l-aħħar tax-xirja tiegħek sabiex tagħmel użu tajjeb minnhom u bekk ma tkunx qiegħed taħli l-ebda ingredjenti u l-ebda ikel. Chiara spjegat li l-aħħar ingredient li jitpoġġa fid-dix li jkollok tkun tazza u nofs ilma. Minħabba li l-ingredjenti kollha huma ingredjenti nejjin u l-ilma jgħin sabiex it-torta l-ingredjenti jissajru tajjeb. Chiara, quanti minuti d'attesa adesso per gustarla? 40 minuti più o meno nel forno a 280 gradi. Perfetto, aspettiamo 40 minuti, nistennew 40 minuta. Bene, buona attesa. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. Wow, grazie Chiara, grazie. U emmi, it-torta tant imsemmija wiċċ miksib il-ġobon imdewweb, riħa aromatika ta' ħxejjex mixwija u ovvjament l-unika ħaġa li fadal issa huwa l-induqa. Ġurnata mill-isbaħ gawdejna. Doqna il-kuskus bil-lews, dolċetti sakri, tzlazzi rustiċi, ġobnijiet. Nistgħu ngħidu li Agrigento veru issodisfalna il-palat. U issa biex veru nagħlqu l-ġurnata bl-aħjar mod naqra ħin ta' tranquillità u nirrilassaw hawnhekk f'Marina di Ragusa. Hawnhekk finżul ix-xemx m'hawnx isbaħ minnu. Qabel ma nħallikom infakkarkom li grazzi għal Ragusa Express aħna ta' Knockabout Sicilia qegħdin nintukom iċ-ċans li tiġu tgawdu sqallija. Jekk tipparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna għaddejja flimkien ma' Ragusa Express. Idħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi jew imbonnici.tv. Sibu ir-ritratt tiegħi fi sqallija ma' Ragusa Express u kummentawna b'isem il-lokalità ta' fejn ittieħed dak ir-ritratt. Jekk hemm il-darba intom ittuna risposta tajba, tkun qegħdin fiċ-ċans li tkunu intom ir-rebbieħa grazzi għal Ragusa Express u tiġu sqallija, tiġu tgawdu din il-gżira li għandha ħafna u ħafna x'toffri. Aħna niltaqgħu mal Knockabout Sicilia li jmiss. Sa dan it-tant nixtieqilkom is-saħħa. Ciao.
Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Ragusa Express. Muscat Motors. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Solpadeine. Transform your space with B&M. Beach Point. Life flows on. Perspicat.